F'dan il-programm jidhru xi prodotti kummerċjali. Dan il-programm huwa adattat għal kull età. Sera tajba minna ftit ieħor ser jibda prime time tal-lejla. L-lejla ser nospita atleta, ser nospita l-Elaine Genovese, tennista. Elaine dan is-sajf kitbet kapitlu ġdid fl-istorja tat-tennis Malti. Kisba storika għal Malta f'turnament internazzjonali u anke fil-lob tal-Mediterran. Elaine flimkien ma' Francesca Curmi rebħu l-midalja tal-fidda fil-lob tal-Mediterran fit-tennis. L-ewwel darba fl-istorja tat-tennis Malti li ntrebħet midalja fil-lob tal-Mediterran. Nintaqgħu ma' Elaine minn hawn ftit ieħor għax prime time ħajbda issa. Prime time qed jiġi mossal lilkom grazzi għal This is the new Seat Arona at Continental Cars. United Colors of Benetton. The new Molicare Premium Lady Pants and Pads. Mima, nutrienti u konvenienti. Make this Christmas extra special with a hamper by Camilleri Tal-Hello. Your event made perfect with Camilleri Catering. Sena tajba u nilqakom għal prime time illum l-4 7 ta' Deċembru. L-4 ma jinħasqisu l-ġimgħax minħabba li għadha festa pubblika. Ovvjament ħafna ħajgawdu ġurnata kif jgħidu franka, ovvjament ġurnata li ma naħdmux. Ħafna ħajdedikaw il-ħin tagħhom biex forsi jlessu l-Christmas shopping, iktar preparamenti tal-milieta u min qed jikkummentaw ġew li l-Christmas shopping tiġa les tagħhom. Isom jien dejjem inħalli kollox għall-aħħar minuta. Wasal il-ħin biex inlaqgħakom mal-mistiedna tiegħi l-lejla. Atleta li dan is-sajf niżlet isimha fl-istorja tat-tennis Malti. Nilqa' miegħi lit-tennista Elaine Genovese. Hello Elaine. Hello. Kifet? All right. Sena tajba, grazzi tal-li aċċettajt l-istedina, Thank you, tista' takkomoda ruħek. Inti Christmas shopping lest jew għall-aħħar minuta? Jena, niprofa ngħid f'Novembru ħanamel, modem fl-aħħar sekonda. Mbagħad tispiċċa l-aħħar kollox. Elaine, jien irid inżomm ma' tradizzjoni ta' prime time u nirreġistra l-kull min jiġi hawn. All right. Kolli bżonn ftit dettalji. Isem ikun jom? Elaine Genovese. Elaine Genovese. Data ta' twelid? 11/1/91. 11/1/91, xar id-dieħel mela. Eżatt. Fejn inti wilda, Elaine? Pieta. Pieta. Residenti? Slima. Slima. Professjoni? Self-employed u tenista. Self-employed u tennista. Elaine, is-sajf ta' din is-sena impossibbli tinsih. Kellek kisbit storiċi flimkien ma' Francesca Curmi. Qabel ma nitkellmu fuq il-lob tal-Mediterran, ejja nitkellmu naqqa fuq il-Pro Tournament. Il-Pro Tournament kien Spanja. Eżatt. Għalikom it-tennist il-Pro Tournament għalfejn importanti? Fil-Pro Tournaments kull logħba li terbaħ iġġib punti għal World Ranking. Ġifieri min jintlabu biex inti tipprova tejjeb il-ranking tiegħek fil-lista mondjali. Inti u sejra Spanja, flimkien ma' Francesca, kellek feeling li ħatmorru tajjeb, kellkom feeling li... Ifhem f'dat tournament konna għadna kien jisu ġimatej wara li labna il-Mediterranean Games. Allura konna għadna jisu f'dak il-feeling tajjeb, you know. Imma kull tournament huwa differenti, ġifieri tmur hemm tħossok komda, ovvjament, importanti li tkun konfidenti, imma mhux dejjem li jkollok expectations, għax kull logħba hija differenti, fimt? Ma konna konfidenti u just morna għadna, we have to go for it. Kemm ilkom tilabu tennis inti u Francesca bħala partners? Flimkien, ilna jisu xi 6 snin. L-ewwel darba labna flimkien kien fi Small Nations Games, ma li San Marino. Meta tilab partners fit-tennis, is-sinerġija ta' bejnietkom hija importanti ħafna. Ħafna. Li tifhem il-xulxin bħarsa biss nimmaġina. Eżatt. Le, fem l-enerġija li kollok ma' doubles partner tijak xi kultant taffettwa l-logħba, ġifieri tkun qed tilab kontra xi ħadd li huwa ħafna ħjar minnek pereżempju fir-ranking. Imma jekk inti mal-partner tiegħek kollok enerġija u sinerġija tajjeb, ġifieri dak biżejjed li terbaħ l-logħba u jien naħseb jiena u Francesca f'dawn is-snin li lna nlabbu flimkien ħloqna dit tip ta' enerġija speċjali. U s-sinerġija u l-enerġija barra l-kort edha hemmhekk ukoll ħbieb tal-qalb. Ukoll, ħbieb ħafna.
Ovvjament nifmu ħafna xurxin għax qegħdin fl-istess tip ta' dinja. Tippratikaw fl-imkien, ovvjament l-istess sagrifiċċji għall-isport, allura ovvjament. Ifhem issa bbażata Spanja, ġifieri imma ftit snin ilu konna nitrejnjaw ħafna fl-imkien, allura nqattaw ħafna ħin fl-imkien. Jekk nitkellmu fuq il-lob tal-Mediterran, fejn saru? Oran, l-Alġerija. L-Alġerija. Hemmhekk ukoll kellkom kisba importanti? Dik kienet waħda speċjali ħafna. Għalija l-ewwel darba anke l-Franċeska li labt il-Mediterranean Games għax qatt ma kont labtom. U insomma, u labna fid-doubles ovvjament ġibna l-ewwel medalja għal Malta fit-tennis u anke l-medalja in ġenerali fl-isport dis-sena. L-aħħar logħba li kellkom meta ovvjament erbaħtu l-medalja, is-sapport li kellkom. Hija. Kienet xi ħaġa inkredibbli l-atleti kollha Maltin ġew jarawkom. Stennejtu li kien se jkun hemm dak is-sapport? Għal dat tip ta' games għalhekk huwa sabiħ għax inti tkun mal-kontingent Malti, mhux ġas meta tmur pereżempju telab tournament waħdek tkun individwu tkun waħdek. Allura jkun hemm l-atleti l-oħrajn mill-athletics, shooting, cycling. U kollha aħna dejjem nippruvaw nissapportjaw il-xulxin. Allura aħna kooperazzjoni kellna l-lob meta l-oħrajn ma kellhomx events. Allura ġew jissapportjaw flimkien mat-tim tal-Malta Olympic Committee. U kellna s-support firma l-ewwel logħba li labna kontra l-Marokk. U apparti minn hekk hemmhekk kien hemm atmosfera differenti għax kien hemm ħafna nies lokali wkoll jissapportjaw. Allura tara ħafna nies jissapportjaw il-xulxin u hekk. Imma fil-semifinal kontra l-Italja, dik kienet xi ħaġa speċjali ħafna u inkredibbli. Ġifieri kien hemm il-kontingent kollu Malti jissapportjawna. U aħna ma tantx aħna mdorin dak it-tip ta' support qisna futbol, pereżempju. U normalment ikun iktar kwiet. Eżatt, fit-tennis ma tantx tista' titkellem, anke pereżempju biex jiċċabċab jekk l-opponent jekk jagħmel żball. Mux suppost jisek toqgħod iċċabċab, fimt? Imma dik kienet kompletament differenti. Wara kull punt, kulħadd jgħid. Imma xil-lob tal-Mediterranu, aħna l-Mediterrani. Mbagħad speċjalment meta jkun hemm atleti oħrajn li mhumiex fit-tennis, għalihom sport mela ħin kollu non-stop supporting, vera kienet esperjenza sabiħa. Gift your taste buds with Fior di Vita's vast range of cheeses, from cheddar to jalapeno Havarti and fresh mozzarella to goat cheese, a variety of cheeses to put together the perfect cheese platter. Ilejna, u ġibt racket miegħek din ir-racket li tilab biha? Iva, waħda mit-tlieta li għandi. Dik kurzita personali tiegħi. It-tennis fil-livell li tilab inti, dejjem tilab bl-istess racket jew ikollok rackets għall-lob differenti kif taħdem is-sistema? Jien personali għandi 3 rackets, u mbagħad jiddependi fuq is-strings, mhux għax ir-rackets kollha jkunu l-istess. U tagħmel differenza tension tal-strings. Pereżempju jiena qabel kull logħba nistringja ħalli tkun friska li t-tension tkun eżatta kif jiena nixtieq għal dik il-logħba. U ġifieri dik li. Lifespan ta' racket kemmi bej wieħed u ieħor? Ifhem, jiena inħoss jisu wara sena u nofs jisek tħoss li għandek bżonn tbiddilha biex kollok waħda ġdida. Imma fil-verità tista' tilab biha min isservik ħafna bħala rackets jekk. U t-teknoloġija tinbidel biż-żmien tar-rackets joħorġu modelli iktar moderni. Tinbidel pereżempju għaw xi ftit rackets jagħmlu forsi ftit aktar flexible, ħalli inti meta tolqot il-ballun ikollok aktar flessibilità. Tinbidel, mbagħad jiddependi kif inti tħossok komda bħala weight u distribution tal-weight tar-racket, jekk tkunx pereżempju head heavy jew grip heavy. Ġifieri dik imbagħad hija għażla personali tal-atleta. Eżatt, inti tipprova r-racket tara kif tadatta r-racket għall-logħba tiegħek. Pereżempju jekk tħobb tilab flat ħafna, ġifieri ċattek, ikun hemm forsi racket li tkun aktar tqila fil-head. U r-racket tkun tintaraf x'tip ta' lob tħobb tilab minna jew racket minn oħra mal-ewwel daqqatajn ma tinaraf x'inhi? Le, fem. Mbagħad jiddependi fl-aħħar logħba toħroġ mill-plejer kif jilab bħala teknik u hekk.
Li ovvjament inti xorta waħda tkun studjajtu qabel ma ovvjament tiltaqa' magħhom qabel ma jkunu l-avversarji tiegħek. Insomma, mhux dejjem ikollok l-opportunità. Le, normalment mort tkun tilab kontra xi ħadd li jista' jkun qatt ma rajt. U trid inti tadatta u ssib il-mod kif ħadd tilab kontri dak il-ħin stess. Illejn intom il-familja kollha tilgħu t-tennis. Le. Missieri u hija kienu jilagħbu, so missieri għadu jilgħab ftit. U ġieli tilab kontri jew le? Kont qabel anka meta kont żgħir, kont iżgħar kont kien jikkowċjani, nilgħab ħafna miegħu anke ma' hija u hekk. Missa ma tantx għadhom involuti. Illejn il-mira li jmiss huma l-lob tal-pajjiż iż-żgħar. Ekku. Responsabilità doppja x'ħajsiru fi gżiritna ħajkunu Malta. Ija. Il-5 xhur li ġejjin xi fissru għalikom l-atleti? Ifhem, preparamenti normali, ġifieri, ħajkollna ovvjament irridu nkomplu nittrejnjaw u nilagħbu aktar tournaments biex ikollna ranking aqwa ħalli mbagħad fidro nipprovaw iktar ma jkollna WTA points jissejħu ġifieri World Ranking Points. Ikun hemm ċans li tkun pereżempju sidjata fid-draw, ikollok ftit ta' vantaġġ fid-draw. Żmien eċitanti insomma daw il-5 xhur li ġejjin. Eċitanti u nibqgħu naħdmu kuljum, diki fl-aħħar mill-aħħar importanti li kuljum konsistenza u ġvera. Konsistenti tkun dixxiplinata u dedikazzjoni ta' kuljum. Jien minn hawnhekk nawguralek ir-risq, nawguralek il-festit tajba però iktar nawguralek ir-risq għal lob tal-pajjiż iż-żgħar. Għandi ftit rigali żgħar biex nuri apprezzament tal-li ġejt tiltaqa' miegħi il-lejla. Ħanibdew nimlowlek il-Christmas stocking fil-fatt grazzi għal Matalan Home għali kanna stocking filler tista' żomma tradizzjoni u ovvjament tħallija bħala segreti u nkella tista' tara naqra x'inhi illum stess. Grazzi għal Baroness ukoll li kanna selezzjoni sabiħa ta' Ġabon Baroness li tista' tgawdi t-toma binqas xaħmijiet kif ukoll grazzi għal jogi tiegħek titlaq minn hawnhekk b'ħafna tomit tajbin biex talaq il-ġurnata b'te naturali hekk ħafna tomit differenti. Kif ukoll biex tirrilassa u tagħti naqatrit lilek innifsek grazzi għal Benessere Spa għalik qegħdin nofrulek trattamenti biex tmur hemmhekk Benessere Spa tirrilassa meta tixtieq inti u toħroġ minn hemmhekk ħafna iktar enerġetika milli inti. Grazzi u l-kumplament tas-serata tajba. Lilkom it-telespettaturi ħeġġixkom tiqgħu hemmhekk ħammorru għal waqfa żgħira ta' riklami, prime time ħajkompli dal-waqt jiġifieri iqgħu hemmhekk. Kreati b'mod speċjali għal ġisem femminili u komdi sabiex jintużaw kuljum. Il-Molicare Premium Lady Pants mamulin biex ma jinħassux u ma jatux fil-għajn, b'saf ta' aloe vera u bil-lasktu sabiex jalqu mal-kuxtejn. Issibuhom ukoll fil-forma ta' pads. Il-Molicare Premium Lady Pants u pads jinxtraw biss minant l-ispiżjar. Itlob kampjun b'xejn mill-ispiżerija biex tippruvom. Your event made perfect with Camilleri Catering. There's more to love at Matalan. Best Deal Properties. For the love of food, Golden Drop.
Għalkemm ngħix ħajja maġla qatt ma nissagrifika jklabnina. Is-sopopom mimma ideali, magħmulin f'Malta minn ingredjenti friski, bla preservanti. Għand is-supermarket u ħwienet ewlenin issibhom fil-friġġ u letteralment kemm issaħħan u lesti biex tikolhom. Issib varjetà differenti ta' sopopom mimma, konvenjenti u b'toma mill-aqwa. Int u l-familja tiegħek faċilment tikol bnin f'kull ħin tal-ġurnata grazzi għas-sopop friski u mimma. Soup so good, everybody wants some. Esprit, level 1 at the point. The perfect gift this Christmas. Hansa. Shop in store or online at hansa.com.mt. Aziz Santa, dan il-miliet nixtieqek iġġib li xi ħaġa speċjali ħafna. Nixtieq xi ħaġa Maltija, briħat fuq. Insomma, nixtieq xema nemnem għax tibqa' tintuża. U għalhekk ser tibqa' tnemnem fil-familja tagħna. Nemnem xema artiġjanali magħmula b'imħabba. F'dan il-programm qed jidhru xi prodotti kummerċjali. Merħba, jiena Kristin Buħaġar, tabiba u direttriċi fl-Isptar St. Thomas. Illum se nitkellmu fuq l-oppju u x'tipi differenti tal-oppju jintużaw. L-oppju jingħata minn anestetist kwalifikat. L-anestetist jiddeċiedi liema tip tal-oppju se jagħtik u jiddeċiedi billi jikkonsidra x'operazzjoni se tagħmel, l-età tiegħek, kundizzjoni ta' mart ieħor li jista' jkollok, x'mediċini qed tieħu u x'allerġiji għal mediċini jista' jkollok. Tingħata wkoll attenzjoni partikolari għal xi esperjenzi fil-passat tal-oppju li kellek. Forsi ma qabilx miegħek ċerta l-oppju, għalhekk jittieħed l-oppju ieħor. Jew kellek esperjenza ħażina, pereżempju kont imdardar ħafna wara ċerta tip tal-oppju u dan jiddeċiedi flimkien miegħek x'inhu l-aħjar l-oppju għalik. Hemm 4 tipi differenti tal-oppju. L-oppju ġenerali, l-oppju reġjonali, l-oppju ħafif u l-oppju lokali. Nibdew mill-oppju ġenerali. Dan jintuża ta' spiss u kważi l-ewwel ħaġa li tiġik f'moħħok meta tisma' l-kelma l-oppju. Waqt l-oppju ġenerali, il-pazjent ikun rieqed kompletament. Ikun rieqed, il-muskoli jkunu rilassati u s-sensazzjoni tal-ħass tkun baxxa ħafna. Fil-oppju ġenerali jintużaw taħlita ta' mediċini. Hemm minnhom jiġu injettati fil-vini u hemm minnhom li jittieħdu permezz ta' maskla bil-gass. Wara l-oppju jista' jkollok xi xerqa jew tħoss griżmejk qishom migrufin. Dan minħabba li waqt l-oppju ġenerali ħafna drabi tkun intubat, ġifieri ikollok pipe minn ġo ħalqek biex jgħinek tieħu nnifs. Ħafna nies ikunu għajjenin ħafna wara l-oppju ġenerali. Uħud ikunu mdardra wkoll. L-anestetist jista' jagħtik xi ħaġa kontra d-dardir. U tuħux ħsieb l-anestetist se jkun miegħek sa mill-bidu tal-operazzjoni sal-aħħar sa meta tiġi f'sensik. L-oppju reġjonali. Dan huwa tip tal-oppju fejn titraqqat dik il-parti tal-ġisem li ħatkun operata biss. L-oppju jiġi injettat madwar oqda ta' nervituri li jissupplixxu dik l-erja ta' ġismek. Eżempju ieħor tal-oppju reġjonali huwa l-epidural. Dan jintuża ħafna waqt il-ħlas. Jintuża biex il-mara ma tħoss ħafna uġieħ u tkun tista' tkompli l-ħlas tagħha mingħajr ħafna uġieħ. Hemm operazzjonijiet fejn jintużaw l-oppju ġenerali flimkien ma l-oppju reġjonali u dan jiddeċidih l-anestetist. Din it-teknika tintuża biex wara l-operazzjoni ma jkunx hemm ħafna uġieħ. Dak li jkun il-pazjent ikun jista' jqum ftit wara biex anka forsi jibda xi physiotherapy u ma jingħatawx ħafna pinnoli tal-uġieħ wara l-proċedura. Tip tal-oppju ieħor huwa l-oppju ħafif. Dan jintuża pereżempju waqt xi endoskopies, xi gastroskopi jew xi kolonoskopi. Hawnhekk il-pazjent ikun jaf bejn wieħed u ieħor x'inhu jiġri, ikun jista' anka jsegwi xi istruzzjonijiet, imma jkun kalm ħafna. Din jgħidula wkoll sedation. U r-raba' tip tal-oppju huwa
l-loppju lokali. Dan huwa loppju li jintuża meta il-proċedura tkun superfiċjali ħafna. L-iktar ta' spiss jintuża taħt il-ġilda, jiġi injettat taħt il-ġilda. Ħafna drabi nużaw il-loppju lidocaine, per eżempju, bħal meta taqta' subajk u kollok bżonn punt, hemmhekk jintuża l-loppju lokali. Meta tkun se tneħħi xi jazza jintuża l-loppju lokali. Anka wara proċedura kbira li jintuża l-loppju ġenerali, jintuża wkoll il-loppju lokali fil-punti biex ma jkun hemmx ħafna uġieħ fil-punti. Qabel ma nħallikom il-lejla rrid infakkarkom malajr fil-kompetizzjoni li għandna d-dejja fl-imkien ma' United Colors of Benetton. Irridu naraw il-familja kollha tagħkom. Irridu naraw il-familja f'ritratt xitwi. Ibatuli dak ir-ritratt tal-familja tagħkom ritratt xitwi permezz ta' Facebook jew inkella Instagram u dak ir-ritratt li tibatunna grazzi għal United Colors of Benetton jista' joħroġkom rebbieħa. Pratikament tistgħu terpu aċċessorji xitwin għall-familja kollha għal massimu ta' 5 membri. Qed nistennew ir-ritratt tagħkom. Jien ngħidilkom grazzi bil-qudiem tal-parteċipazzjoni tagħkom, ngħidilkom grazzi tal-li kontu miegħi il-lejla. Għada prime time mhux ser ikun qiegħed magħkom għax hija festa pubblika u għan ħajkun qiegħed iwassal trasmissjonijiet live mill-Belt ta' Bormla mill-festa tal-Kunċizzjoni. Jien nawguralkom is-sera tat-tajba niltaqgħu nhar il-ġimgħa u l-lejl it-tajjeb. Ciao. Prime time qed jiġi mossal lilkom grazzi għal If it's cheese, it's Fior di Vita. This is the new Seat Arona. At Continental Cars. Esprit. The new Molicare Premium Lady Pants and Pads. Ommima, nutrienti u konvenienti. Your event made perfect with Camilleri Catering. Make this Christmas extra special with a hamper by Camilleri tal-Hello. Prime time jirringrazzja lil Jennifer Demek, the makeup artist. Logo Express. Privé Hairdressing. Eva Garden. Oriental. F'dan il-programm deru xi prodotti kummerċjali.